Fl-aħħar tbassir tiegħu din is-sena l-Bank Ċentrali ta' Malta qal li waqt li s-sena li għaddiet l-ekonomija kibret b'6.8%, din is-sena mistennija tikber bi 3.7% u tibqa' hekk sal-2028. Dwar ir-rata tal-inflazzjoni qal li din kienet 2.4% s-sena li għaddiet u mistennija tibqa' hekk din is-sena. Is-sena d-dieħla mistennija tinżel għal 2.3%, fl-2027 tinżel għal 2.1% u fl-2028 tibqa' l-istess. Dwar l-impjiegi qal li rata ta' tkabbir is-sena li għaddiet kienet ta' 5.3%, waqt li din is-sena għandha tilħaq 3.5%, sakemm fl-2028 hija mbassra li tkun 2.3%. Fir-rigward tal-qatt, il-Bank Ċentrali qal li wara dan kien ta' 3.1% s-sena li għaddiet, niżel għal 2.9% din is-sena u għandu jinżel għal 2.8% bir-rata mistennija tibqa' hekk sal-2028. Il-Bank Ċentrali rrefera d-defiċit tal-Gvern fejn qal li meta mqabbel mal-prodott domestiku gross dan għandu jinżel minn 3.5% s-sena li għaddiet għal 3.3% din is-sena u taħt 3% s-sena li ġejja sakemm fl-2028 jilħaq 2.1%. Dwar id-dejn qal li dan kien 46.2% tal-prodott domestiku gross is-sena li għaddiet u din is-sena mistenni jitlaq għal 47.4%. Is-sena d-dieħla id-dejn mistenni jilħaq 47.6%. Fl-2027 jinżel għal 47.5% u fl-2028 jonqos għal 46.9%. Il-Bank Ċentrali semma wkoll kif it-tkabbir ekonomiku matul il-perjodu ta' tbassir mistenni jkun immexxi minn konsum privat li mistenni jkompli jikber b'ritmu maġġel. Semma wkoll li l-investiment mistenni jiżdied ukoll, waqt li nnota li l-iskarsezza fis-suq tax-xogħol mistennija tippersisti għalkemm għandha tbatti.